Għalkemm dwar Manuel Island il-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid li mhu jeskludi xejn xorta għadu ma ħax pożizzjoni tant li għadu qed jagħmel dak li hu stess sejjaħ analiżi legali. F'kummenti lil Net News il-Prim Ministru stess ikkonferma li l-Gvern għadu jrid ikompli b'dawk illi hu sejjaħ konsultazzjonijiet dan minkejja li ftit tal-jimilu kien iddikjara li l-bini f'Manuel Island huwa żvilupp skontu ta' kwalità. Għandek din is-sitwazzjoni bqajna li ħanibqgħu nagħmlu l-analiżi legali wkoll u mbagħad ukoll jittieħdu l-azzjonijiet illi huma meħtieġa ħsen jieħdu ħankun ċar ħafna meta neskludi l-ebda forma ta' azzjoni. Abela qed ikompli jdawwar din it-tema f'ballun politiku tant l-istqarri li l-art ta' Manuel Island kienet ingħatat biċ-ċenteżmi. Dakinhar l-interessi tal-Awċinu Maltin ġew mibjuwa biċ-ċenteżmi. Li ma qalxu illi kien il-Labor ukoll li approva din il-konċessjoni. Intant fil-kummenti lil media Abela ma rridx jiżvela d-dettalji tal-laqgħat li kellu mal-azzjonisti u ma dawk illi ffirmaw il-petizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech minnaħa tiegħu ħa pożizzjoni ċara anke minħabba l-fatt li issa wara 25 sena ir-realtajiet tal-pajjiż inbidlu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jiddikjara li Manuel Island għandha tinbidel f'park nazzjonali li jkun pulmun għall-inħawi tal-gżira, l-imsida u taslima.